L-4 filgħaxija l-kap Nazzjonalista Adrian Delia kellu disfatta oħra meta bdew jingħaddu l-voti tal-kunsilli lokali fl-ewwel 23 lokalità. Il-Partit Nazzjonalista ġab il-maġġoranza biss f'7 lokalitajiet minn 23 lokalità. Bil-Partit Laburista rebaħ il-maġġoranza f'16 lokalità, fosthom il-Belt u San Pawl il-Baħar. Minkejja riżultat diżappuntanti, Adrian Delia kellu diżappunt doppju għax kandidati favoriti tiegħu ma rnexxilhomx jiġu eletti fil-kunsilli lokali. F'Ħal Balzan, Adrian Delia kien qed jimbotta lil Andre Grech, persuna qrib ħafna tiegħu lejali li jaħseb minn meta beda t-telliq għal-kap. Malli ġie elett kap, Delia kien qed jimbotta lil Andre Grech. Saħansitra Grech imexxi waħda mill-ferat fih dan il-Partit Nazzjonalista. Fl-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista, Andre Grech kien jattendja l-kull attività u kien jingħata prominenza kbira mill-midja nazzjonalista. Iżda meta bdew jingħaddu l-voti, Andre Grech ma ġiex elett. Disfatta oħra l-kap Nazzjonalista Adrian Delia li persuna favorita tiegħu li kemm seta' ma ġiex elett. Is-Sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li bħal Andre Grech l-istess ġralu Frank Bsajla fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Minkejja li Delia kien qed jimbotta lil Frank Bsajla dan ma rnexxilux jiġi elett fil-Parlament Ewropew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.